Joseph Muscat akkuża lill Prim Ministru Laurence Gunzi li mhux jirrispetta r-regoli fundamentali tad-demokrazija. Is-sena l-oħra l-poplu ivvota favur id-divorzju, iżda Laurence Gunzi xorta vvota kontra fil-Parlament. Ftit tal-ġimgħat ilu il-Parlament neħħa lil Richard Kakija Caruana minn ambaxxatur, iżda l-Prim Ministru jridu jibqa' ambaxxatur u jitħallsulu l-ispejjeż kollha. Pajjiżna issa għandu mhux biss bridge li ma jwassal għal-imkien iżda għandu wkoll ambaxxatur għal-imkien. Joseph Muscat kompla li minkejja li jissem maġġoranza ċara ta' membri parlamentari li qed jgħidu lill-Prim Ministru biex tkun diskussa b'urġenza l-kwistjoni tal-Isptar St. Philip's fejn saħansitra hemm mozzjoni dwar dan, Laurence Gunzi għażel li jibqa' għaddej bl-iffirmar tal-kuntratt. Minflok ma jisma' dak li qed jgħidu ir-rappreżentanti tal-poplu l-istituzzjoni tal-pajjiż. U rappreżentanti tal-poplu mhux qed nitkellmu fis-simna, qed nitkellmu f'isem il-poplu. Minflok ma jisma' mill-poplu, Gonzi PN jiddeċiedi bl-ikbar arroganza. L-ikbar arroganza possibbli li jgħid jien ħanibqa' għaddej b'dan il-kuntratt. Għalhekk hemm bżonn li jiġu aġġornati r-regoli parlamentari tagħna. Dan kollu mhux qed jimxi b'mod trasparenti u li qed jkun ta' disprezz għall-Parlament u għall-poplu kollu kemm hu. Joseph Muscat saħaq li fil-qasam tas-saħħa Laurence Gunzi għamel l-akbar miżmanagement finanzjarju u ta' ppjanar tul din il-leġislatura. L-Isptar Mater Dei dam jinbena 15-il sena u sewwa aktar minn 600 miljun euro. Iżda 4 snin wara il-Gvern spiċċa tikollu jakkwista sptar ieħor. Għax lejlet l-elezzjoni li għaddiet qed jissiren il-kulħadd imur iżur il-Mater Dei li kellu jservina mill-inqas għal ġenerazzjoni jew tnejn. 4 snin down the line qed jgħidilna mhux biżżejjed, ma kkalkulajtx tajjeb. Ara l-500 jaf jikkalkulhom, imma biex jara x'hemm bżonn għan-nies ma jafx jikkalkulhom. Fix-xajra Joseph Muscat esprima s-sodisfazzjon tal-Partit Laburista għal fatt li l-Belt Valletta intgħażlet bħala l-Belt Kapitali Ewropea tal-Kultura għas-sena 2018 u qal li gvern ġdid juri impens ħieħ biex jingħataw ir-riżorsi kollha meħtieġa biex dan iseħħ b'suċċess.